Persuna minn kull 5 f'Malta hi anzjani u anzjana. Din iċ-ċifra se tkompli tiżdied u malajr. L-Awtorità tal-Istandards għall-Anzjani tieħu ħsieb l-istandards fid-djar tal-anzjani li minnhom madwar Malta għawdex għaw 40. Ma' TVM News il-Kap Eżekuttiv tal-Obsa George Fenech qal li dalwaqt se jiġu pubblikati standards ġodda fid-djar tal-anzjani li fost oħrajn inkludu l-kwalità tal-ikel li jingħata lill-anzjani u s-sigurtà tagħhom. Aħna x-xogħol tagħna primarjament huwa li nissalvagwardjaw l-standards li jridu jimxu magħhom id-djar tal-anzjani. Ma nagħmlux distinzjoni, aħna hemm djar tal-anzjani tal-gvern, tal-privat u anke tal-Knisja. Aħna għandna set ta' standards u bħalissa u minn hawn inħeġġeġ anke lin-nies biex jipparteċipaw ħerġin l-standards il-ġodda. Dawn l-standards japplikaw ukoll għal San Vincenz de Paul kif spjega l-Kap Eżekuttiv Jurgen Zunes. San Vincenz għandna madwar 1500 resident u nistgħu ngħidu wkoll għandna 4000 impjegat, raħal żgħir. Servizzi li noffru kemm għandna servizzi tal-inpatient, ġifieri pazjenti li ġew hemm tal-kura residenzjali, u servizzi wkoll li noffru għall-outpatients, persuni mill-komunità, mill-homes tal-anzjani. U anke minn Mater Dei qed jiġu San Vincenz biex noffrulhom kura kemm intermedjarja u kemm outpatients clinics. L-anzjani li jiexu fil-komunità huma wkoll eliġibbli għas-servizzi fil-komunità. Kollox l-anzjanata attiva u kura fil-komunità tipprovdi madwar 30 servizz li fost oħrajn jinkludu s-servizz tal-Meals on Wheels, tad-dimensja u tat-telecare. Dawn is-servizzi u l-bqija kienu preżentati f'fiera li saret f'Ħażebbuġ kif spjega l-Kap Eżekuttiv tal-Anzjanità attiva u kura fil-komunità Steve Aġus. Aħna l-skop tagħna huwa li jkollna servizzi biżżejjed biex l-anzjan jibqa' jgħix fil-komunità fid-dar tiegħu. Illum qed nuru servizzi li noffru bħal pereżempju care at home fejn l-anzjan jista' jeżel care biex jgħinu. Il-fiera bit-tema maqudin għal futur b'saħħtu servit ta' pont biex l-anzjani u qrabathom ikunu informati dwar l-għajnuna li teżisti għall-anzjani u anke biex jiġu mejjuna fl-applikazzjonijiet għas-servizzi tal-anzjani.